Diversi persuni mhux qegħdin jemmnu r-retorika tal-propaganda laburista. Dan hekk kif fl-artiklu tal-medja tal-Labor ingħad kif aktar Maltin qed jiġu lura Malta milli jitilqu. Iżda kienu bosta dawk li kummentaw fuq il-medja soċjali fejn esprimew li minkejja kollox il-fatti li jaraw, jesperjenzaw u jisimgħu ċertament iġelhom jemmnu mod ieħor. Uħud saħħu li dan l-artiklu huwa sempliċiment propaganda tal-gvern li jinsab paniku niexef mill-ideat. Oħrajn sempliċiment ikkummentaw bandiera tal-Korea ta' fuq, referenza l-aħbarijiet ikkontrollati u ċensurati li jkun hemm f'dan il-pajjiż taħt mexxejja dittatorjali. Diversi persuni minn kull faxxa tas-soċjetà fakru dwar is-survey li ħareġ fl-aħħar xhur fejn ingħad li kif iż-żgħażagħ sfortunatament iridu jitilqu minn Malta għax mhux qed iħossu li hawn iżjed opportunitajiet għalihom. Dan filwaqt li kummentaw ukoll ġenituri li saħansitra sqarrew li ħeġġew lil uliedhom huma stessa biex jitilqu minħabba l-mod kif il-Gvern Laburista ġixxa f'dawn l-aħħar 10 snin. Oħrajn semmew kif jiddispjaċihom li kienu reġgħu ġew lura Malta snin ilu, hekk kif Malta nbidlet b'mod trementi kumparat ma' żmien meta ġew huma. Intant il-Partit Nazzjonalista kemm il-darba saħaq li huwa tajjeb li żgħażagħ Maltin u Awċin imorru jagħmlu esperjenza barra minn xtutna. Iżda huwa wisq aktar bżonjus li jiġu lura fil-pajjiż sabiex flimkien u f'ħidma waħda nixprunaw ix-xogħol ta' tisħiħ tal-ekonomija Maltija u tkattir ta' ġid taċ-ċittadin.